F'temp ta' sena sfortunatament pajjiżna tilef 4% fl-ammont ta' żgħażagħ li jikkontribwixxu b'mod volontarju. Dan joħroġ minn sħarriġ tal-Flash Eurobarometer li kkalkula s-sem volontarju fost żgħażagħ fuq livell Ewropew. Waqt li l-medja fl-Ewropa jitgħu 31% ta' żgħażagħ li jagħtu sem volontarju, f'pajjiżna l-medja hija ferm inqas ta' 23%. Irrimarka dan il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca li presediet fuq iċ-ċerimonja tal-Oti tal-Premju Nazzjonali Volunteer tas-Sena għall-2018 imtella mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Fid-dawl ta' dan hija appellat biex issir reviżjoni tal-inċentivi li fl-aħħar snin kienu qed jingħataw liż-żgħażagħ biex ikunu mħeġġa jinvolvu ruħhom fil-volontarjat, inċentivi li kellhom l-iskop li jżidu r-rata tal-volontarjat fost iż-żgħażagħ Maltin. Il-premju għal din is-sena nata lil Marġa Wabela mill-Malta Girl Guides għal ħidma tagħha fost eluf ta' tfajliet. Hi kienet rappreżentata mill-kollega tagħha, Claire Duff. Marġo hija pilastru fil-association tagħna u tat ħafna milli talmet hija anke liż-żgħażagħ tagħna u nispera li bħala jkun hemm iktar biex dejjem inżommu liż-żgħażagħ tagħna involuti fis-soċjetà tagħhom. Il-Premju Nazzjonali għaż-żgħażugħ Volunteer tal-2018 barant Kyle Mifsud għal ħidma tiegħu fih dan is-soċjetà tas-Salib l-Aħmar u fih dan l-Isptar Monte Carmeli. Qed noġġorġ nħolqos nagħmel. Nintaqa ma sħabi ġifja ġin il-komplementa l-fronti l-ħru ma nis-sisek jizom bibtijak, nintaqa ħemma ħomt jizom parti mil-familja. U għapet xal xal li tik soddisfazzjon, xal tamen xaħġa li rewarding għat u għost tamela. Dan waqt li Dr. Clown laqda li tferraħ tant tfal li kun għet jġildu ma Mart Kiefer jenatat il-Premju Nazzjonali Organizzazzjoni Volontarja. I must admit we are proud to be recognized for what we do, but the children are the most important people that in our organization. They're outside, but they're really the heart of our organization. Matul is-serata, ingħataw ukoll rikonoxximent lil George tal-Mużew fl-ewwel edizzjoni tal-Unur għall-Ħajja ddedikata għall-volontarjat. Dan bħala turija ta' apprezzament għall-ħidma tiegħu fih dan il-Mużew, kif ukoll għal-żjarat bla qiegħda fl-isptar għall-Pilmordam.